L-investigazzjonijiet bdew wara li l-Forzi Armati ta' Malta osservaw li l-bastiment reġistrat Malta MV Alice li kien madwar 30 mil nautiku barra mill-kosta Maltija der li kien qed jitrasferixxi id-diesel illegalment. Kien stabilit li l-istess MV Alice kellu fuq 80,000 litru ta' diesel mobbi mill-Libja li kienu intenzjonati li jiġu trasferiti għal fuq il-bastiment Santa Maria. Il-bastiment Santa Maria huwa wieħed mill-vapuri ta' Falzon Group li fl-aħħar snin issemmew f'allegazzjonijiet ta' kontrabandu ta' fjuwil u rimi illegali ta' żejt użat. F'każ minnhom il-Ministru Leo Brincat dak iż-żmien kelliema l-Oppożizzjoni kien talab lill-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo biex jieħu passi kontra Falzon Waste Oil Limited u kien staqsa fil-Parlament jekk Falzon Group kienx involut f'kontrabandu ta' diesel. Tonio Fenek kien wieġeb li l-irregolaritajiet kienu ġew indirizzati u d-Dipartiment ta' Dwana ċaħat li kien sar xi kontrabandu ta' fjuwil jew diesel. Wara li matul il-lejli għadda der xi diesel fil-baħar irriżulta li kien hemm 3 skuni oħra li kienu qed jitrasferixxu d-diesel mal-vapur MV Alice u li ġew ordnati biex iwaffqu dan it-trasferiment tad-diesel. Għaldaqstant ingħatat ordni biex kemm il-vapur MV Alice kif ukoll it-3 skuni l-oħra jiddaħlu fil-port il-kbir minn fejn issoktat l-investigazzjoni tal-Pulizija. L-4 bastimenti ddaħlu fil-port il-kbir eskortati mill-Forzi Armati f'Boiler Wharf. Intant 28 persuna li huma ta' nazzjonalità Maltija, Eġizzjana u Indonezjana ittieħdu d-depow tal-Pulizija fejn kienu għadhom qed jiġu investigati. Inħattret ukoll l-inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat Edwina Grima.